Hekk kif il-qrati komplet l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, dak li kien il-Ministru tal-Ġustizzja tal-ġurnata Owen Bonnici xehed taħt ġurament li ma kienx jaf min kien Jorgen Fenech u li qasbis kien jaf li kien jeżisti xi ħadd b'dak l-isem qabel seħħ dan il-każ. U insista wkoll li ma kellux idea dwar il-ħbiberija bejn Fenech u l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat, Keith Schembri. Tul is-seduta tal-ġimgħa Owen Bonnici wieġeb dwar meta kien sejjaħ lil Daphne Caruana Galizia hate blogger bil-Ministru jiġġustifika li kellu raġun jsejħilha hekk. L-avukat Therese Comodini Kakija li qed tidher parti ċivili għall-familja Caruana Galizia staqsiet lill-Ministru dwar direct orders li kien taqu fil-kapaċità tiegħu ta' Ministru lill-kumpanija kontroversjali Nexia BT. Direct orders li ammontaw għal aktar minn 4 miljun euro. Bil-Ministru jwieġeb li hu kellu dritt iqabbad 4 konsulenti u kien għażel lil Brian Tonna. Iżda l-mistoqsija għalfejn żamm lil Tonna bħala konsulent anka wara r-rivelazzjonijiet skandalużi tal-Panama Papers, Bonnici qal li Nexia BT ma kienx ġiet blacklisted, iżda mbagħad kien biddel il-konsulenza minn waħda full-time għal waħda part-time. Il-bord tal-inkjesta madankollu staqsa lil Bonnici kif ma kienx hemm reazzjoni min-naħa tal-Gvern meta nkixfu l-Panama Papers. Għal dan il-Ministru wieġeb li l-Prim Ministru kien kellem lil kull membru parlamentari tal-Gvern bil-konsegwenza li Conrad Mizzi tneħħa minn Deputy Leader, b'referenza tneħħija ta' Mizzi minn deputat mexxej tal-Partit Laburista. Iżda meta l-imħallef Malija fakru li Mizzi kien tneħħa biss mill-kariga fil-partit u baqa' jżomm f'idejh proġetti kbar bħala Ministru, Owen Bonnici rribatta li hemm persuni oħra li huma esposti politikament u li kellhom kumpaniji simili. Hawnhekk Bonnici insista li eventwalment Joseph Muscat kien ħallas il-prezz ukoll għax kien irreżenja minn Prim Ministru. Dwar it-tneħħija sistematika tax-xemat u l-fjuri minn fuq il-mafkar quddiem il-qorti, il-Ministru ġġustifika l-aġir tiegħu billi qal li hu kien jagħmel dan biex jipprova jevita l-inkwiet. L-inkjesta li qed tinstema' quddiem l-imħallef irtirat Michael Malija, il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Said u l-imħallef Abigail Lofaro tkompli fit-30 ta' Settembru. Parti ċivili għall-familja Caruana Galizia qed jidhru l-avukati Therese Comodini Kakija u Jason Azzopardi.